Meta ġejt arrestat ħassejt xokk enormi. Dak il-ħin dejt naħseb li ħajti spiċċat. Dan sostnieh Giorgio Grigolo waqt intervista ma' Net News, hekk kif kważi ġimgħa ilu ġie żvelat li 4 studenti spiċċaw arrestati wara li sabu li free hour kellhom sigurtà dgħajfa fl-app tagħhom. Iż-żgħażagħ kienu ttieħdu d-depo u kienu saħansitra għamlulhom ukoll strip search. Grigolo qal li din is-sitwazzjoni ħalliet impatt fuqu, speċjalment fuq l-istudji tiegħu. Huwa qal li meta l-pulizija konfiskawlu l-apparat kellu joħroġ il-flus minn butu sabiex jixtri kompjuter ieħor ħalli jkun jista' jkompli bix-xogħol tal-università. Iż-żagħżugħ qalilna li minn wara l-arrest ma semgħu xejn min-naħa tal-awtoritajiet fejn sostna li dan mhu żmien sabiħ għalihom. Kif ġejt arrestat jiena ħassejni taħt xokk enormi, tipo dak it-tip naħseb qed xi ħaġa simili għal ħajti spiċċat kind of. Ovvjament issib 5 min nies, 5 pulizija wara l-bib tad-dar, esperjenza li ma nawgura l-ħadd. Imma eventwalment ikkalmat il-biċċa. Minn mindu sar l-arrest u l-interrogazzjonijiet aħna ma smajna xejn mill-awtoritajiet. Fil-fatt din hija xi ħaġa oħra l-limbo li qegħdin fiha aħna mhux sabiħ imma huwa ħin li nistgħu nieħdu aħna biex nikkalmaw biex nirkupraw ħajjitna. Min-naħa tiegħu Luke Sherry qal li din is-sigurtà dgħajfa li sabu kienet trivjali tant li wieħed li ma tantxu mitħla f'dan is-suġġett faċli seta' jsib li kien hemm sigurtà dgħajfa. Barra minn hekk huwa saħaq fuq l-importanza li jkun hawn aktar għarfien f'pajjiżna dwar is-cyber security. Seta' kien hemm nies oħrajn li huma malistjużi li ma nafux bihom li ġibdu ħafna informazzjoni sensittiva fuq in-nies, dik l-iktar ħaġa li ddejjaqni. U setgħu wkoll jikkreaw adverts followed fuq dil-app. Malta ma naħsibx hemm ħafna interess, imma naħseb importanti ħafna li jkun hemm għarfien fuq u minħabba kif għadu kemm ġara eżempju. U anka minn jiddevelopja apps u hekk importanti li jagħti każ is-cyber security li hemm fl-app li qed jagħmel. Ftit tal-imilu Michael De Bono pubblika l-email li bagħtu lil Free Hour meta qalulhom dwar is-sigurtà dgħajfa, kontrarju għar-rapportaġġ fejn intqali huma talbu l-flus. Insistew li huma fl-ebda ħin ma talbu l-flus. Luke Collins qal li huma grupp li qed jippruvaw għajmu aktar interess kif ukoll jagħtu aktar għarfien dwar is-cyber security. Barra minn hekk huwa qal li fl-email huma offrew sabiex jikkollaboraw fil-waqt li jorganizzaw workshops sabiex jiddiskutu s-sigurtà fuq l-internet u kien għalhekk illi f'dan il-każ offrew għajnuna. U mill-ewwel ndunajna li hemm ċertu jekk wieħed jieħu vantaġġ tagħhom tista' effettivament iġib kull data li għandhom fuq il-users tagħhom. Taf kif jiġifieri aħna għednilhom fl-email li effettivament id-data li għandhom huma li tiżommu li suppost tkun privata hija effettivament pubblika. Il-mod li naraw aħna jekk inti għandek daqsxejn ta' technical background, faċilment tipo tkun tista' ġiba d-data. Aħna għednilhom biex nkun preċiż għednilhom it is typical that you get a bug bounty when you discover a bug like this. Huwa xi ħaġa għednilhom fl-email ġifieri. Mbagħad wara għednilhom aħna li nixtiequ nagħmlu nikkollaboraw magħkom peress li intom għandkom pjattaforma u aħna grupp ta' studenti qed nippruvaw nrawmu interess fis-cyber security ma tantx għandna pjattaforma, nixtiequ nikkollaboraw magħkom forsi tista' tipprovduna udjenza u norganizzaw xi attivitajiet xi workshops flimkien taf kif dak kien lan tagħna wara kollox. Giulia Falzon għal Net News.